Mela, Milan xej Inter xej, qabel ma nibda permettu li najt li ħankun onest, il-video qed noħorġu imma naħseb jekk tmorru taraw il-photocopy tal-dak li qed tal-Genova Inter japplika għall-logħba li rajt il-bieraħ għal daqstant. Anke l-bieraħ wara l-logħba bdejt nistqar anke ma' sħabi supporters li kont qed nara l-logħba magħhom fl-Inter Club Malta bdejt ngħidilhom ma nafsa noħroġ nagħmel il-video jew ma nafx għandix noħroġ il-video għax letteralment niddejjaq nirrepeti l-istess diskors. Għal daw kollha li forsi anke rajt xi feedback fuq ċertu videos li jgħidu li għax int qed toħroġ il-videos dejjem mal-logħbi tal-Juventus. Din hija xi ħaġa relevanti għaliex għalkemm kulħadd huwa mistieden jara dal-video u min irid jitkellem ukoll fuq dak li nkun qed ngħid is more than welcome. Ovvjament videos ta' din ix-xorta aktar jikkejterja was-supporters tal-Inter. Imma ovvjament il-bib huwa miftuħ għal kulħadd min irid jitkellem jista' jitkellem basta jżomm ċivili. Niġu għall-logħba, ma tantx hemm xi tgħid. L-istess diskors li repetejt fil-logħba ta' wara l-Genova, fil-logħba ta' wara s-Sassuolo, medjokrità u d-darba mhux biss mill-Inter, medjokrità assoluta miż-żewġ naħat. It was a very boring game. L-Inter is-soltu ma milna assolutament xej, ma nafx x'inhu jiġri jiena ma il-fatt li għaddem erba' ma skurjajniex hija inkwitanti ħafna. U dan mhuwiex l-approach ta' tim li jrid jirbaħ il-kampjonat. Jiġifieri jekk irridu nitkellmu fuq il-logħba tal-Inter, anzi, biex nkun ċar u naf li bda l-kumment se nagħti ħafna pjaċir il-ċertu sezzjoni ta' partitari. Id-derbi tal-bieraħ kważi kompla jsaħħaħ l-argument tiegħi illi il-kampjonat se jirbħuh il-Juventus. Għax għandek l-Inter u l-Milan li qed jilagħbu logħb f'Roma. In-Napli bir-rispett kollu lejn kulħadd ma nemminx fihom anke għax għandhom kalendarju diffiċli u l-Juventus ġejjin għandhom il-Vlahovic qed jaqlaħħom naf li forsi għandhom partita inġejs imma lilhom li qed nara li qed jikkonvinċuni mingħajr ma ninsew il-fatt ukoll illi mill-5 kontendenti tal-kampjonat għax saret not l-Atalanta wkoll Allegri għandu l-iżjed esperjenza. Jiġifieri dawn huma raġunijiet għalfejn nemmen illi l-lig ħareġ minn Milan għall-inqas għalissa u qabad it-triq lejn Turin. Il-bqija ma tantx hemm xi tgħidu. Lautaro anki l-Gazzetta dello Sport tagħtu vot 4.5 li naqbel miegħu, Barella l-istess, kien avvisto, voti ieħor 4.5, jiġifieri prattikament il-logħba l-Gobler salvaħ jilna b'dak il-ballu li ġab fl-ewwel taqsima fejn, skużawni, ġab sejf mill-iktar tajjeb ħafna. Ħalli ngħidu hekk. L-bqija ma tantx għandix inżid fuq din il-logħba. Kemm Voldrit Morta u il-kumment li qed mal-Genova u mas-Sassuolo u prattikament huma copy u paste. Issa nhar is-Sibt misna, anzi nhar il-ġimgħa misna mas-Salernitana u mbagħad il-logħba tal-Liverpool taċ-Champions League illi naħseb aħjar tfittax tasal ħalli nfittxu ninqalgħu ħalli forsi nerġgħu nibdew nilagħbu logħba fil-ġimgħa u forsi inqumu mir-raqda illi ninsabu fiha. L-aħħar ħaġa qabel ma naqra l-video qegħdin taraw l-ritratt fuq l-isfond ħadd pjaċir bil-messaġġ illi il-plejers ta' Milan u Inter urew ta' solidarjetà għall-atroċitajiet li qed jiġru ġewwa l-Ukrajna. Anki il-messaġġ ta' Shevchenko kien wieħed imqanqal, però
Musser nitkellem fuq dil-kustjoni għaw għaliex fuq dil-paġna mhijiex is-sede opportuna, ma ovvjament bħal kulħadd ngħid illi dak li qed jiġri bħal semmek huwa ħażin, imma ħanieqaf hawnhekk. Mill-bqija issa nistennew u naraw x'ser jiġri fil-logħba tal-ġimgħa illi interanna kontra Salernitana. Jina nissa ħnqaf hawnhekk, l-appuntament tiegħi magħkom huwa għal-għada fid-disa fej ser ikonna programm ieħor mis-sensiela l-intervista fejn fih sejrin nitkellmu fuq id-derbi ta' Manchester. Dawn il-ftit minuti ta' klip fuq derbi mill-iktar medjokri ser jitilgħu dal-waqt fuq YouTube għal min irid jarahom minn hemmhekk sakemm niltaqgħu għada filgħaxija. Il-lejl tajjeb, ħodu ħsieb u bħal dejjem Forza Inter. Ciao!